fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkunċiżjoni f'ġisimkom, imma issa Alla ta'kom il-ħajja fl-imkien ma' Kristu. Ħafrilna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħih minn nofsu samru mas-salib. Neżza l-prinċipati u s-setat u għamel wirja minnhom quddiem id-dinja u karkarhom warah fit-trionf tiegħu bi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u nbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull ma għamilt inrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażilt lilkom jgħid il-mulej, u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Mela darba fost l-oħrajn Ġesu ħareġ lejn il-għoljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ sejjaħ lejn id-disċipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmeħ Pietru u Ħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tomas, Ġagbu ta' Alfew, Xmul l-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li imbagħad ittradih. Imbagħad Ġesu niżel magħhom u waqaf f'wita flimkien ma' kottra kbira ta' disċipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija, ta' Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru sabiex jisimgħuh lil Ġesu u fejjaqhom mill-mar tagħhom. Min kien imħabbat mill-Ispirit imnizza, dan kien ifieq, u l-kottra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li jfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis l-Evanġelista San Luqa spiss jippreżentanna lil Ġesu jitlob, speċjalment f'avvenimenti kbar f'ħajtu. U naturalment Ġesu hekk għamel ukoll f'din is-silta qabel ma ġu sejjaħ lid-disċipli tiegħu. Ġesu għadda lejl jitlob. Min jaf x'għadda minn għalih Ġesu propju f'dak il-lejl. Għaliex? Għax hu kien jaf li Ġuda ser jittradih, imma xorta waħda għażlu, xorta waħda taħ iċ-ċans. Anke kien jaf li Pietru ser jiġħdu mhux darba u tnejn, imma 3 darbiet, imma xorta għażel lilu wkoll. U Ġesu kien jaf ukoll li oħrajn ser ikunu persuni dgħajfa li jabbandunawh, imma xorta għażilhom. Għaliex? Għax il-mulej jara fina xi ħaġa li forsi aħna maħniex kapaċi narawha. Għalkemm aħna nidimbu, għalkemm forsi aħna noħduha kontra tiegħu, imma xorta jħobbna
u xorta jtina l-grazzja tal-konverżjoni. U allura dinja tal-bina l-Ġesu dal-għodu, mulej Ġesu, kemmu kbir il-ġit li inti jarfajt għal min jibża minnak, għal min uħobbok. U jalla din tkun is-sentenza tiegħi u tiegħek. Naf li inti kbir mulej, u għalhekk jien rrid inħobbok għax int l-ikbar benefattur tiegħi, l-iktar bniedem li għamil l-ġid. U meta Ġesu jara li aħna daqshekk li nħobbuh, ibqgħu ċerti li jiġġennen għal warajna bil-bieqa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għalhekk ngħidu mulej ħares lejn uliedek, mulej ħares. Qawwi mulej il-fidi tal-Knisja tiegħek sabiex tkun il-bidu tal-umanità rikonċiljata għal bini ta' dinja ġdida nitolbu. Mulej għamel il-fidi ta' daw kollha li jemnu id-dawwa lil popli ta' kull il-sien u kultura nitolbu. Għati mulej lin-nies tax-xjenza u tar-riċerka li fil-ħidma tagħhom iqegħdu lilek fuq kollox u lil bnedmin ħolqien ta' jdejk nitolbu. Mulej rażżan fina kull forma ta' egoizmu u aggressività u għenna namlu minn ħajjitna żerrija ta' fraternità u paċi nitolbu. U fl-aħħar namlu it-talba personali tagħna. Jitla qudiemek mulej dan it-talb tagħna għal merti ta' Ġesu Kristu Sidna li joffri lilu nnifsu fuq dan l-altar għalina u li miegħek jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ġadulna l-ilma u l-imbit. Ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni ma' l-emżuniti, midnuk tiegħi neħħili. Jogħġobkom bil-wieqa. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddiż bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xieraq tassew li nroddulek ħajr, tajjeb u sewwa li nsebħuk mis-sir qaddis, għax inti waħdek Alla ħajju veru qabel kull żmien u tibqa' dejjem u tagħmmar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li inti waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja, għamilt il-ħlejja tiegħek sabiex timlihom b'kull barka u tħenni l-ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek.
Qudiemek għalhekk jinsabu tajja blat ta' anġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-seb tiegħek u blajda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien mal-ħlejaq tal-art u bleħinna ifaħruk, nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu. Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Infaħruk mis-sir qaddis għal-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li bijom għamilt kollox. Xlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejaq kollha. U meta ma għadx rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti rawimtom jistennew is-salvazzjoni. U int mis-sir qaddisek ħabbejta d-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna lil-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. U wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li miet wirxoxta għalina, minn għandek missier fuq dawk li jemnu bat bħala l-aqwa doll l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-Qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddis dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li jħallinna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek mis-sir qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u ma jieklu ħajl ħobs. Birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol ħal kalċi bl-imbit raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax l-mulej kull irkoppa temil kull irsin jistqar
Ġesu hu il-mulej. Għalek mulej aħna u niċċelebraw t-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-iżżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għal-ħajja u tloħ fil-lemen tiegħek. U aħna u nistennew ħiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt għall-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw koll li jieħdu sem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi. L-Ispiritu Santu jaqqadhom b'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej b'daw koll li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-Ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollha u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu, fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante u fil-mejtin kollha inti waħdek taf il-fidi tagħhom. L-inna l-kollu lidek Missier Ħanin, Atina, li mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Ġosep Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mal-qaddisin kollha, ma' San Ġorġ Preka, nistgħu nkunu niksbu l-wir tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn mal-ħrejja kollha, meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li beħen titfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrilna dnobietna, bħal ma naħfru lil min oħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena bil-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew l-imra se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewtija kif rid minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan l-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt minfiret minnek.
Dan huwa Kristu li għalinna ġismi huwa ikel tassew u demmi u xorb tassew. Ħenjen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signora. Nħobbok, Signora.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Signor Alla, nitolbu. Mulej inti titma' l-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donja kbar mod jalilna minn ibnek il-Għażiż, aħna nimxu l-qoddim sa ma nissibu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlu bisafin. Marija mħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.